Falla t-tentattiv tal-Partit Laburista fir-Renju vot ta' sfiduċja fil-konfront ta' Theresa May. It-Tlieta Jermey Corbyn, il-Kap tal-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni, ressaq vot ta' sfiduċja fil-konfront tal-Prim Ministru Theresa May, dan wara li tilfet vot kruċjali fil-Parlament dwar il-ftehim mal-Unjoni Ewropea dwar il-Brexit. 325 membru parlamentari Brittaniku appoġġjaw lil May u 306 membru parlamentari qablu mal-mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront ta' May. Il-Prim Ministru tar-Renju irnexxiela tirbaħ mill-ġdid l-appoġġ fil-konfront tagħha tal-membri parlamentari konservattivi rebelli u dawk tad-DUP li l-ġurnata ta' qabel ivvutaw kontra l-pjan tagħha dwar il-Brexit. F'dan il-vot huma vvutaw biex May tibqa' Prim Ministru. Akkoż dan il-vot il-Prim Ministru Brittaniku għadha tfittex l-appoġġ tal-grupp parlamentari dwar il-Brexit. Dwar dan aktar kmieni matul il-jum l-eks Prim Ministru Ingliż David Cameron għalli ma jiddispjaċiex li sejjaħ referendum dwar is-sħubija tar-Renju Unit fl-Unjoni Ewropea. Mal-BBC Cameron qal li kienet weda li jagħmel sentej qabel fil-kampanja elettorali Ingliża tal-2015 fejn qal li din il-weda tar-referendum kienet inkluża fil-manifest elettorali tal-Partit Konservattiv Ingliż u referendum kien ġie ratifikat fil-Parlament b'6 minn kull 7 membri tal-Parlament Ingliż jivvutaw favorih. Ir-Renju Unit suppost kellu jħalli l-Unjoni Ewropea fi-29 ta' Marzu li ġej, imma bħal kollox f'din il-ġrajja ħadd ma jista' jgħid eżatt se jiġri. Donald Tusk, il-President tal-Kunsill Ewropew, qal li fi ċirkostanzi l-aħjar ħaġa kienet li r-Renju Unit jibqa' membru u ma jitlaq xejn. Michel Barnier, negozjatur tal-Kummissjoni Ewropea l-Brexit, qal li l-ballun kien fidejn ir-Renju Unit dwar x'inhu l-pass li jmiss. Dan peress li l-Unjoni Ewropea għamlet ċara li dan kien l-unika deal li seta' jsir magħha rigward il-Brexit. Jekk ma kien se jkun dan il-ftehim, allura ir-Renju Unit se jispiċċa jitlaq minn membru mingħajr ftehim u bil-kajos kollu li dan iġib miegħu.